Konferma li l-gvern ser jibda jissikka iċ-ċinturin dan kif issa wara r-rebħa elettorali tal-Labour. Clyde Caruana konferma mal-ġurnal Malta Today il l-gvern qed janalizza n-nefqa tiegħu. Filwaqt li baqa' kommess li jżomm stabbli l-prezzijiet tal-fuel u tal-enerġija, Caruana insista li xorta waħda hemm bżonn li jżomm attenzjoni fuq id-deficit kif l-iżbilanċ fil-finanzi tal-pajjiż qed jibda jinħass. Fil-fatt ċifri maħruġa mill-Eurostat turaw illi fl-2021 Malta rreġistrat deficit ta' 8% l-ola wieħed fost l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea. Dan kollu juri li għaddejn studji sabiex il-gvern jara kemm se jkun qed jaqta' u jissikka l-ispiża tiegħu. F'kummenti lil Malta Today, il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana insista li qed jara fejn jista' jissikka ċ-ċinturin biex jelimina dak li sejħilhom bħala spejjeż mhux neċessarji. Intant dan it-ħassib dwar l-isbilanċ jidher li qiegħed ukoll fuq moħħ l-eks-Ministru u issa Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna kif insista li hemm bżonn ta' strateġija llum qabel għada biex jitnaqqas it-deficit. Dan qalu f'intervista mal-Business Today fejn insista illi l-konsumaturi għandhom sempliċement jaċċettaw il-fatt illi minħabba l-gwerra u ħafna skarsezza fost l-oħrajn ta' gassu qamħ. Għaldaqstant saħaq illi l-konsumatur għandu jbiddel l-imġiba tiegħu u jużom inqas. Għaldaqstant it-ħassib u d-domandi huma inevitabbli kif se jkun qed jagħmel il-gvern sabiex jipproteġi but il-poplu u li ma spejjeż Clyde Caruana se jkun qed jaqtaw jikkunsidra bħala mhux neċessarji. Inqas minn xarejn wara l-elezzjoni pagi enormi għal tal-qalba. Issa l-gvern spiċċa sforzat jissikka iċ-ċinturin.